Raġel ta' 38 sena stab pożittiv għal ġidri tax-xadini. Ir-raġel kien imsiefer riċentament f'pajjiż fejn ġew ikkonfermati xi każijiet ta' monkeypox. U għandu sintomi ħfief u m'għandux bżonn imur l-isptar għal kura, tant li qed jagħmel iżolament id-dar. Fis-stqarrija mill-Uffiċċju tad-Deputant Prim Ministru Ministeru għas-Saħħa ingħad li l-ġidri tax-xadini hija infezzjoni rari kkawżata minn virus li ma jinxtereċ faċilment minn persuna l-oħra. Fil-maġġoranza tal-każijiet hija marda ħafifa li ma teħtieġ kura u l-pazjent jirkupra minnha fi ftit ġimgħat. L-ewwel sintomi jinkludu deni u ġieħ ta' ras u ġieħ fil-muskoli u ġieħ fid-dar, glanduli fjammati, tkexkix ta' bart u wejja. Jista' jiżviluppa wkoll rax li ħafna drabi jibda fil-wiċċ u jinfirex ma' partijiet oħra tal-ġisem. Eventwalment dan ir-rax jinbidel f'qoxra li taqa' wara ftit żmien. L-awtoritajiet tas-saħħa qalu li huwa dejjem importanti li nżommu jdejna ndaf ta' spiss bl-ilma, bis-sapun jew b'diżinfettant.